Il-membru parlamentari laburista Edward Zamit Lewis ikkundanna lil dawk li huwa qal imminaw in-nomina tiegħu għal imħallef fil-Qorti Ġenerali tal-Unjoni Ewropea. Dan wara li sar magħruf li n-nomina tiegħu ma ntlaqatx. F'post fuq il-mezzi soċjali l-avukat Zamit Lewis qal li tlieta attenda l-intervju fi Brussell wara xhur ta' preparamenti u sagrifiċċji personali. Qal li minflok mistoqsi fuq il-kwalifiki u t-ħejjija tiegħu ġi mistoqsi fuq ħwejjeġ oħra li m'għandhomx jaqsmu mal-pożizzjoni li ġie nominat għaliha. Dr. Zamit Lewis qal li fost affarijiet oħra daħal dubju inaċċettabbli dwar il-proċess li seħħ f'Malta immexxi mill-imħallef irtirat Antonio Mizzi. Huwa qal li qed jaħfer lil dawk kollha li għal xi tip ta' interess tagħhom u anke interessi personali ma waqfux jimminaw in-nomina tiegħu minn ġewwa u minn barra minn qabel ma ġie nominat dejjem għall-interessi tagħhom u mhux ta' Malta. Dan għal Dr. Zamit Lewis inkluż il-Partit Nazzjonalista li b'ħafna ministri tal-ġustizzja ċelebri fil-passat fexieren ta' snin m'għamlu xejn minn dak li wettaqu. Żied jgħid li dan l-isforz ġie anke rikonoxxut mill-istess President attwali tal-Kummissjoni Ewropea li fl-2020 faħret dak li sar fi dialogu strutturat mal-Kummissjoni Venezja tal-Kunsill tal-Ewropa. Dr. Zamit Lewis qal li dawn saħansitra waslu biex kidbu ripetutament li l-Kumitat tal-Esperti l-istess kumitat li kellu mbagħad jidher qudiemu skont it-Trattat tal-Unjoni Ewropea b'allegazzjonijiet li qatt ma kellhom bażi u qatt ma waslu għal xejn. Huwa sejjaħ dak li sar fil-konfront tiegħu bħala assassinju tal-karattru, imma l-ikbar ħsara għal Dr. Zamit Lewis ma saritx lilu iżda lil Malta għalli din mhijiex il-politika li għandu bżonn il-pajjiż u jgħid li se jkompli jaħdem u jikkontribwixxi fil-Parlament għal ġid ta' Malta. B'reazzjoni fuq il-mezzi soċjali, il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard ratħajr lil Dr. Zamit Lewis tal-impenn li biħdaħal għal din in-nomina. Il-Ministru Attard qal li Dr. Zamit Lewis wera perseveranza anke meta ġie wiċċ imwiċċ ma' dawk li l-interessi tagħhom marru ilin mill-kompetenza u l-kapaċitajiet tiegħu. Fi stqarrija Shadow Minister għall-Ġustizzja Carol Aquilina qal li kulħadd kien jaf li n-nomina ta' Edward Zamit Lewis għal imħallef fil-Qorti Ġenerali tal-Unjoni Ewropea kienet waħda ħażina u fi kliemu bbażata biss fuq l-interessi partiġani tal-Prim Ministru. Dr. Aquilina qal li għalhekk ħatmu sorpriż bl-aħbar li n-nomina ta' Zamit Lewis ma ġietx aċċettata. Huwa qal li bin-nomina ta' Edward Zamit Lewis il-Prim Ministru reġa' waqqal il-pajjiż għaċ-ċajta apposta għax kien mill-ewwel evidenti li n-nomina tiegħu hija perverżjoni tal-ġustizzja ddestinata li tfalli. Għal il-Partit Nazzjonalista sebqa' jinsisti li l-għażla ta' persuni nominati minn Malta biex iservu f'karigi għolja fl-Unjoni Ewropea tkun ibbażata fuq il-mertu u l-kompetenza u mhux fuq il-konvenjenza politika partiġana. U l-Partit Laburista akkuża lill-Oppożizzjoni li baqgħet ma nbidlitx u qed tkompli bi gwerra qaddisa kontra Malta. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li l-Oppożizzjoni u l-fazzjoni estremista tagħha tikkonferma kemm hija bla diċenza u kapaċi tagħmel attakki insensati anke kontra Malta kost għal il-Partit Laburista li tipprova tiskorja punti politiċi. Il-Partit Laburista qal li l-kandidat ta' Malta li mħallef fil-Qorti tal-Unjoni Ewropea kien wieħed li ntażel b'sejħa pubblika wara proċess presedut minn imħallef emeritu. L-istqarrija qalet li l-amministrazzjoni Abela u l-kandidat in kwistjoni Edward Zamit Lewis huma l-awturi ta' riformi bla preċedent fil-qasam tal-governanza u favur it-tisħiħ ta' statna ta' dritt, riformi li qal sabu l-appoġġ ta' istituzzjonijiet rispettati bħal-Kummissjoni Ewropea u l-Kummissjoni Venezja.